Il-fuq minn 3,000 delegat tal-kumpanija Samsung jinsabu f'Malta biex fuq medda ta' 11 jum jattendu għall-ikbar konferenza li qattrat dar il-Mediterran, is-Samsung Forum 2020. Din il-konferenza prestiġjuża li qed tittella minn waħda mill-akbar kumpaniji tal-produtturi ta' smartphones fid-dinja qiegħda sservi ta' vetrina l-prodotti li ħafna minnhom għadhom iridu joħorġu fis-suq dinji. Il-kap tal-marketing tal-kumpanija Samsung qal li għażlu lil Malta minħabba diversi fatturi fosthom l-istorja u l-ġmiel ta' dar il-Mediterran. Well, we were looking for a location to host thousands of people to gather at a Samsung forum, and we looked for something which is warm, hospitable, and with great service. We found Malta, and we are super excited to be here. People are very friendly, the food is amazing, and the weather is divine. U għaspjega li dan il-forum jgħid li l-kumpanija ġganteska bħal Samsung toffri prodott bit-teknoloġija ta' għada. Waqt żjara li għamlet fl-ewwel jum tal-konferenza l-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli innotat li d-delegati li ġewwa l-konferenza imlew il-biċċa l-kbira tal-lukandi ta' 5,000 Malta. Il-Ministru qalet li l-klima, il-pożizzjoni strateġika ta' Malta fil-Mediterran u l-konnessjonijiet tajba għat-titjiriet huma wħud mir-raġunijiet ewlenin għaliex il-kumpanija Samsung għażlet lil pajjiżna biex tospita dan il-forum. Għalina huwa dejjem ta' unur li Malta titpoġġa fil-pjattaforma internazzjonali Samsung illi għażlu lil Malta bħala destinazzjoni tagħhom kollox 3,000 delegat illi se jkun qiegħed f'pajjiżna għal 11 il-ġurnata li jmiss. Hija temmettajt kif it-turiżmu kummerċjali huwa qasam importanti għal pajjiżna. Tant li fl-2018 kienet sena rekord għat-turiżmu kummerċjali bil-wasla ta' 130,000 delegat li żaru pajjiżna għal laqgħat, konferenzi u esebizzjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.